Inċident sfortunat falqa fil-limiti tal-Marfa ħala mejjed anzjan ta' 72 sena illi spiċċa marraq ġo spiera fl-alqa tiegħu stess. Dan l-inċident seħħ l-ħabta tad-9 ta' filgħodu meta dan l-anzjan kienet jagħmel xogħol fuq raddiena tal-ħadid illi kellu fl-alqa tiegħu. Raddiena illi xtaq illi terġa' tibda taħdem mill-ġdid. Hekk kif l-anzjan inniżżel sellum biex ikun jista' jagħmel xi xogħlijiet fl-ispjera żelaq minn fuq waħda mill-iskaluni b'riżultat illi spiċċa waqa' rasu l-isfel fl-ilma tal-istess spjera. Martu li kienet f'kamra ftit metri bis-sirbot minn fejn seħda l-inċident ħarġet tiġri meta semat l-ajjat ta' żewġa u ċemplet b'mod immedjat lil ħaddiema tal-protezzjoni ċivili sabiex ikunu jistgħu jagħtu l-ewwel għajnuna lil żewġa. Peress li l-ispjera kienet dejqa ħafna, seta' jinżel biss persuna waħda li rabat lill-anzjan b'ħabel u tellaw fuq l-art wara ftit minuti biss. Għalkemm il-membri tal-protezzjoni ċivili damu madwar 25 minuta jagħmlu s-CPR fuq dan l-anzjan biex jerġa' jiġi f'sensieħ, dan kollu kien għal xejn għaliex it-tabiba Ġosett Paċ iddikjaratu mejjed ftit minuti biss wara fuq il-post. Fl-għelieqi tal-anzjan bdew jinġabru wkoll numru ta' familjari qabel ma ġiet il-ħers tal-pulizija u ħaditu fil-kamra mortwarja tal-Isptar Mater Dei sabiex aktar tard issir awtopsja fuqu. Fuq il-post kien hemm ukoll kommozzjoni kbira hekk kif wieħed mill-qraba tal-anzjan spiċċa ħassu ħażin malli rrealizza dak illi kien għaddej qudiemu. Sa dan it-tant ġie infurmat b'dan l-inċident il-Maġistrat tal-Assa li ħatar diversi esperti fosthom lit-tabib forensiku Mario Xerri biex ikunu jistgħu jassistuh fl-inkjesta. Il-Pulizija għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha brabta ma' dan l-inċident.